Kif intom, ħbib, emmi bezzina minn Smash Communications għal programmi ieħor tal-parlament tal-poplu. Il-program tana il-koll. Il-għalix intom kull wieħed u għahda minnkom parti li mistednin tiktbulna fuq l-indirizz elektroniku parlament.smesh gmail.com ħaġa li l-poplu ta'na ma tanċiħu pjamel, poplu ta'na ta il-lum. Et jifoka u jikonċentra fuq affarijiet purament materialistiki iż-żazax ta'na jilabu b'dawn l-apparati elettroniċi, pero sfortunatament il-kultura u l-edukazzjoni l-erf u t-tarif mifrux fuq da kollu li toffri d-dinja iktar majmurizmin, iktar jiejb, mill-ġenerazzjoni tana Pasoltu id-direttur miħaj uwa Emerson Royal Joy Vella li nir ringrazzjaħ tal-mod kif jikkoordina dan il-program u l-program li jħolli meċxijin għawnu kol minn Smash Communications kullħat jajtijaw. Programmi li għetjint laqaw tajjeb ferminkom, illa lix nipruvaw namluħom bis-sens. Nipruvaw li najdu xaħġa, anka momentarjament, nirriflettu fuqa. Bix nevitaw il-ħafna ċuċati u ħmerijiet u għedi firħa illi il-politiċi aspiratorji tana edin jamlu partikolarment f'dawn il-ġranet ta' kampanja elettorali. Pero tifmu, ħabib, għala huwa meħtieċ illi kolna gvern ta' emerġenza, gvern temporanju. mill moment li jieġi xolt il-parlament, sal-moment li jiġi maħtur u maħluf parlament ieħor. Mhux biex ngħidu l-verità li ir-rappreżentanti tal-poplu effettivament kienu qed jagħtu kontribut u lanqas miena ngħid li ma kontribut imma il-ħajja, l-enerġija, l-aggressjoni, l-impenn u l-enforsabilità li għandu joħroġ minn rappresentanti tal-poplu, ija xaħġa li minħabba l-umbrella ta' korruzzjoni, ta' ħmeċ li kellna f'dina l-axħal leġizlatura. U għaw wow, maħnix nitkelmu b-sens ta' politika partigiana imma il-mewġa li laqtet li l-pajizna wassal biex t il-maġġoranza ta' rappresentanti tal-poplu li huma s-servi ta' għana, mux aħna s-servi tagħhom kif effettivament tul il-maġġor parti tal-leġizlatura jid-deportaw iġibu l-lom infusom, un-batu għabiz f'dawn il-ġranet li uqodu jil-aquna u għafna u li kif għettaraw pratikament kollox jifoka fuq il-mexxija ta' żewġ partij til-gbar. Kif jiġu il-rapportati fil-ġurnali fuq il-medzi ta' xandir l awtorità ta' xandir fuq il- dawk kolla li xandru bizgur jiprovaw jassiguraw bilanċ jow li lebda program ma jxaqleb lej partit jow iħor imma ba' tipiku ta' għana l-Maltin u l-Awċin għanna is situazzjoni kontradittorja li fuq il-wan jajdu li jiridu u mux jistaw ikunem zbilanċ fuq innet net jajdu li jiridu li eronijament, eronijament u t-tuddu t ah, ta' ħbib tal awtorità t ta xandir Ija kontradizzjoni li tajt, għax il-wan jibbilanċa net u nett jibbilanċa l wan Mela dawn it tnejn jistaw ħarfu u jwedu u jikdbu u jitmelħu u jitnejku bina kem iridu, għax ma jistax ikun hemm bilanċ bejni tom dawn, għax stazzjon jikontrolla l-istazzjon liħor, li, li, li mhijiex loġika. Allura, intom, pa l autorità ta' xandir, għandkom tirraġuna u kol. l istazzjonijiet pal u għatana, palma, palma partikolarment smash communications, li jien li telespettaturi tana, li dawk li għarawna fuq il-YouTube u fuq l-IPTV u fuq mezzi oħra ta' komunikazzjoni u ta' dana minn qalbi nirringrazzja. Lill-Emerson Royal Joy Vella, li ħafna mill piss ta' koordinament u għafuqu, imma jismu ma' jidirx. Stazzjoniet bħal li qed servizz dawna għandhom jiġu kompensati billi jekk jiena intella żewġ programmi pero hem prezentaturi oħra li għamlu programmi simili ta' diskussjoni jew ta' analizi ta' situazzjoni fil pajjiż jew tal-barometru politiku partikolarment fi żmien kampanji elettorali. Il-programmi bilanċaw il-xulxin. Per eżempju, aħna fil-program kulħat jajtijaw, għamilna illi rappresentant mill-partit fil-gvern u rappresentant mill-partit fil-oppozizjoni, peron nazlu għom aħna, mux jazlu għalina, ikunu fuq dak il-program biex kullna ħatajt il-direzzjoni, il-fema, il-politika, kif il- partiti jow taħħa. Mela dawna jistawiju bilanċjati billi programmi oħra, immexxija minn prezentatori oħra. Jistidnu nies per eżempju, tal-partiti l-oħra illi ħaj l-elezzjoni, jow il-kandidati indipendenti, ħalli għatu bilanċ. Ija differenti per eżempju id-dibattitu li inżam l-Università nar il-ħamis il-li għaddew 10 ta' marzu 2022 propju 16 jum għabel il jum il-votazzjoni għat il-diversi nis li mux se Malta, jew ma jistawx ikunu Malta, jew ma impenjati fuq xol tal-ħidma tagħhom bħal pulizija, per eżempju, daw se jħallhom jivutaw qabel u anka xi residenti fl-isptarijiet jew id-dar tal-anzjani daw se jivutaw qabel. Fis 26 ta' Mejju nhar is-Sibt 26 ta' Mejju sejrin jivutaw dawk illi jiklassifikaw pala ċittadini ordinari tal-pajis li memx ħtieġa taħħom għall-andament jew għall-amministrazzjoni jew biex jekin għalla ċaħġa bħal li tkujem ħtijġa tal-pulizija jew tal-membri tal-armata per eżempju. Dawna jiridu jkunu għall-est. Mela dawna mumiex meqjusin bħalna bħala ċittadini ordinari. Umbat min rrit, għax li tivvota f'pajjiżna mhux obligatorju, bħal per eżempju kif fl-Awstralja u f'pajjiżi oħra pal Kanada li bil-fors trid tivvota u jekk tinqabat li m'intix tivvota inti teħel il-penali skont il-liġijiet ta' dawn il-pajjiżi li semmejt, Aħna maħni obbligati li nivvutaw. U emmin ma jriċi vota bħala protesta tal mod pjuttost insolenti u daqet najdu għabbi rispet, kif niġu iċ ċittadini ordinari u law mal specialment u laqa sal-ohra memx fanaticizmu imma loġiku il-min u għamistħu li jina tal-vot, għax ħafna mill kandidati anka dawk li ma jistħu il-għom ebda vot, u jħetirit jistaxi dawx kontribut għattaw il-pajis. Il min huma dawn in nies Imma aħna nużaw il-kelma demokrazija, u demokrazija tfisser kull min irrit jistaj uħroċ. Issa, in nominazzjonijiet għalqu, Kif intum, al ta' intom, għal u ftit tal-jimilu u il-Kommissjoni Elettorali dik il-li kolla ħafna hidma u responsabilitajiet f'dawn il-ġranet biex tara il-li -il l-votazzjoni timxik korrettament li ma' jkunx ma' bus ta' voti li il-votta kandidat u ma jmurx għalliħor u għanna ħafna salvaguardi fil-sistema procedurali tagħna tal-att tal-voti u kif isiru l-elezzjoni, ġifiri fuq dak il-level, aħna professjonali ħafna. U minn għawn Smash Communications jirringrazzja l, -l kommissjoni Elettorali imma li qegħdin nipprovaw ngħidu huwa kemm huwa importanti illi meta niġu biex nifutaw nirriflettu u illi bejn il-moment li jiġi il-parlament u l-moment li jkonna parlament ġdid huwa importanti li jkollna gvern ta' ta' persuni li b-responsabilita ikunu jistaw jissalvagwardaw iħarsu il-pajis. Imma mux li joħol u proġetti jow jamlu stqarijiet il-li jistaw jisiru bis u li għandom jisiru bis waqt li kunem parlament funzjonabli. Dana uwa importantissimo. Allora taraw li waqt il kampanja elettorali kif tafu, sfortunatament em il-gwerra fl-Ukrajina għaddeja. L-Ukrajina li huma jgħidu li huma pajjiż żgħir, kulħadd insa li aħna tikka ta' Malta vera tikka bil t tidher, kakka ta' nemusa, min jajdilna, imma aħna nazzjon, nazzjon hiles, nazzjon independenti, nazzjon fejn il-poplu tijaw, ma jaqbilx, fasċa ma fasċa, imma meta niġu għal verità tal-argument, bazzikament s-sib nazzjon, pajis, ċittadini ġenerużi. Palma naraw, fi diversi programmi fuq il-televiżjoni u fi diversi attivitajiet nazjonali illi siru fejn il-kontribuzzjoni, fejn il-donazzjoni, fejn lajnuna tal-poplu tkun meħtijġa u effettivament din lajnuna tiġi. Imman bat, aħna poplu li nippanikjaw li namlu l-affarijiet bi iktar mill-li suppost. Bħal per eżempju, sejkunem jkunem nafu li se hemm ħafna konsekwenzi imħabba din il-gwerra fl-Ukrajina. L-Ukrajina tinsewx edha fl-Europa. U allura kontinenti oħra bħal l-Australia, bħal l-Amerika, l-Amerika ta' fuq u l-Amerika tisfel, Pall afrika li huwa kontinent vastissimu, bħal subkontinent ta' bej l indja u l-Pakistan, pa ċina bħal antartika li ma fu l-Antartika ħlif li edin ma li għamlu esperimenti u qed jagħmlu xogħol siwi u naturalment l-annimali li propju jabitaw dak il-kontinent illi imħabba it tibdil fil-klima qed jiġi affettwat ukoll il-kontinent tal-Antartika. U dan li mill pajistana tagħna lill-poplu tagħna niftħu moħna, inkunu nafu li aħna għat il-li gburin aħna bis kakka ta' nemusa fejn il-komplament ta' d-dinja u rridu naċċetta u għadin. U għallura rridu natu kontribut li dinja billi nkunu marfa u nkunu nafu xħet għetisir madwarna. Mux għaw faċeċ mux għazin mil-poplu ta' għana illi kull ma jippur taħ jek fil-ħodu u s-sejmur fil-loki u josserva u jisserva, u s-sejjikol jow ma jikolx, għandu s u bizzejjet huwl li pretendi li jġi mill-impik tijaw, jow mill-pensjoni, jom donazzjoni jow mill ġenerozità tal-istat, biex ikun jgħaddi. Din il mentalità tit tinqata darba dejjem u dana jiġi billi mhux inkomplu nitazzu fl ignoranza li ma nkunux marfin x isir, imma propju li nosservaw u nagħtu każ x isir. Id-dinja għal dawk partikolarment li jaraw it-televiżjoni mhux dawn id-drammi mimlin ħafna drabi la media, fissert, kun kun hazine, u tihdux fastidju. Batturi laqqas għandhom idea, fisser tkun attur. Makeup ikun ħazinu u, u, u ikraħ. Iker għom ħafna drabi iktar mill-li bi rispet kollu etnajt ikun u korroħ. Imma jemmin daw kuma l-uniku programmi li jirid, jow trid, jow irridu, jaraw mentri em izjet għal ħajja minnek. Ftakra, jekk nżommu moħna ħaj, jekk nżommu moħna attif, jekk naqraw, jekk nħeddu sem f'debattiti, law net nsiru pajis tanis iktar kalmi. Ittini nuru lil-min jirra prezentana li aħna maħniġ daqseg sekċwiċ imma l-indunaw meta daw għetti ġibdunna saqajna jew jamlunna ħafna wedi firħa biex jinkunnu nistaw nivvotawrum kif għetti sir bħalissa fil-kampanja elettorali. U l kull min il pajjiż ikun jav. Isma jien għandi nis għetti simawni li mu miċċwiċ u għotnej uqtnej dilom iċċuċati daw se jintepħu. Et najdilom il-ċuċati u allura iktar jostrasizzawni, iktar eduni il-bot minnom. U perest li kunu edukati flok jibatuni njiħdu, sempliciment ma jatux kazi. Imma di tal-paniku, ija xaħġa illi aħna bħala poplu, irridu noqodu attenti għaliha, xaħna pa jiż-żajr. Per eżempju, iż-zelqa li għamel il-Prim Ministru Roberta Bela. Per swarz li ma' għal tal-apposta. Imma dam bil-ġiri li għandu la' u u jisifer biex imura għal dal-laqat dwar l-Ukrajina. Li huma imposti fuq mill-Unjoni Ewropea. Zell-itlu, illi imħabba dawni s-sanzjonijiet li għedini siru kontra il, il russja minħabba l tal-Presidenta ta ħa Vladimir Putin li hasra għedini sir tandbatija għal-xejn fil-diversi ibliet tal-Ukrajina fejn għedini ħafna ħafna mwiet u dawk li jiġu rapportati u ma bis frazzjoni zaħira għal dawk li tabilħa edin imutu. Kif l-infrastruttura u l-istruttura ta' dan il pajis edha tiġi imfarka li daw tinsewxe. Meta kollox xispicċa u wieħed jittama li jispicċa bil-ġid. Mux bafsa ta' xibbuttuna u l-Europa u pratikament id-dinja tisparixxax għalla ħares. B'daw l-armi kollha nukleari li għandna tiġi vera gwerra nukleari All għal għaliex tkun it-tmiem tad-dinja. Però irridu u attenti. Għax għal min jiftakar fl-1962 kien hemm situazzjoni simili imma kienet bil-maqlub. ir russija ridet iħat ximissili fil-kuba ta' Castro fil-1962. il president Amerikan tal-Istati Uniti, mux tal-Amerika tisfel, kien John Fitzgerald Kennedy, li naturalment dak izmin ta' zazuħ li kont kelli għaffasċinu kbir b'dana ir raġel Għalli għal wara tant ħarġu kodba fuq fuqu u fuq il-tajjeb li għamil u fuq il-ħazin li kellu fuq il-difetti u l-inkinenazzjoniet ma’na maħni s-senitlu f'dak. Però da John Fitzgerald Kennedy ħaxħas li l-Amerika, l-Istati Uniti tal-Amerika tiddu tkun ta' fuq għal-istoria. Mux ħafna minn komma ta' xejn. Għaxħas l-Istati Uniti tal-Amerika kienet se medda il għaliex il-bażi f'Kuba fej se kienu jitqiedu dawn il-misseli ma kien ħafna bot mill-istat ta' Florida. Allura l-Amerika għamlet dak li fil-liġi internazzjonali dan u aspetti uħor tal-liġi E' la legge internazionale pubblica e è la legge internazionale privata, che è un fil di legge affascinanti, affa totalmente estraneo, e eh, procedura civili e criminali, che nisemaw fl'ahbarijiet tana, la legge internazionale privata e la legge internazionale pubblica. ftit li xej nitkelmu dwara. Konna ċans nitkellmu mudwara aħna. Intant, da Kennedy għamel embargo u għal l Russja l għennet vapuri bċejjeċ tal-bahari jikollom xaqsu għakom mux jitħallew jitħlu fl ipra territoriali tal-Kuba. Dak iż Mmexxija minn min Castro. Li illum kif tafu, mit. U għeddet illi jekk il russia tkompli tagħmel il-missili fuq il-bażi ta' il Kuba, ħalja li l-Amerika f'Kuba stess għandhom dak il-post notorju jajdulu Guantanamo, fi għatem xi priġunieri jemmek taħt kondizjoniet ħarxin ħafna, imma daku kolu ma nitlux fija dak ukoll kollu ma għettaraw. Kif importanti li tkunu tafu xinu għaddej madwarna fil-dinja, mhux moħna bis fiċċuċati ta' bejnietna pal li konsenajt għax il-Prim Ministru Zell itlu illi mħabba s-sanzjoniet fil-konfrontar r-Russja, dina setala il-rizorsi tal-gastana u allura il-Prim Ministru jina ġejt informat illi jista kolna problema bil gass Dik il-kelma ċit il-rapportata fuq il-medzi kolla tal xandir fuq il-medzi kolla tal-istampa u bum! Em tara veru karatru malti. Stat ta' paniku. Kulħat jiġri biex jixtri iċ-ċilindri tal-gas. Kienet zelqa zbaljata da parti ta' Roberta Bela li probabli bil ġiriti tiegħu l awlem hemm xi kultant jiżolqulu l frażi li mbagħad dik il frazi Imma il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli li ħirġa fuq il-ħames distrett, u li ma kontestat għall ħar elezzjoni ġiet imdaħla fil-Parlament. Bħal xi persuni oħra fosthom il-Ministru għall-Finanzi Klajt Karwana. Din assigurat li l-poplu Malti u għawċi illi aħna ma niddependux mill-ħażna għal-gas tagħna mir-Russja. Numru 1 u il-kumpanija li tforni dawn il-gas partikolarment għal nies għal familji tagħna iċ-ċilindri, iċ-ċilindri l-kbar għar-ristoranti, iċ-ċilindri l gbar għal djar iċ-ċilindri izzar tal-15 kg per eżempju biex jiddefsu f'dawna il-heaters, dik assiguratna il-li sakemmi tista tħares il-bot, għanda bizzejet ħazna ta' għas biex inqeda l-poplu. Em, għand kom it-tifsira, għallura memx għal-fejdan il-paniku. Illi marru għet jajċa ħaġa l-istess ġranna fil-passat fil-petrol kjus. da' sekk? Possibli man fiduċa fina nfusna bħala poplu li kapaċi immexxu li nanfusna anka jek tinqal sitwazzjoni situazzjoni ta' emerġenza. Namlu kuraċ, ħbib, pajjiżna u tagħna. Pajjiżna mhux qiegħed hemm biex jinħoloq paniku bejn in-nies ta' dan il-pajjiż. Ftakru, fl ukrajini bħalissa b'ta' fuqhom senduqhom, ħafna minnom, etti kollom jitilqu minn djarom, la' jenqas waqqas asiktar. Aħna nir-ringrazja u l-Alla, għanna kollu li nishtiju, għax il-poplu malti u a poplu bizel. U din il pożittivina bejnietna, anka waqt li nibdew l-ħarritmu, l-ħarrankatura, għal-ħatra ta' Kamra ta' Reprezentanti ġdida. Niselmu l-kom fuq parlament.smash e gmail.com nir-ingrazja l-Direttur Emerson Royal. Joy Vella jena emi bezzina pas-soltu nispicċa kif intom tapprezzaw bil-Barka Divina Tijaj. Isli.